Il-plenarja fi Strasburgu tat vot b'saħħtu ta' fiduċja favur il-pożizzjoni tal-Parlament Ewropew b'rabta mal-att il-ġdid għal regoli armonizzati dwar l-intelligenza artifiċjali li jiġri l-membru parlamentari Ewropew Josian Cutajar ħadmet fuqha bħala negozjatriċi tal-pożizzjoni tal-Kumitat tat-Trasport u t-Turiżmu. F'dibattitu fil-plenarja li seħħ lejlet il-vot Dr. Josian Cutajar saħqet lu essenzjali naċċertaw li l-intelligenza artifiċjali tiġi sviluppata b'tali mod li żżomm lill-bniedem fiċ-ċentru tagħha. Importanti li jkollna teknoloġiji ġodda bħal AI li naraw li jintużaw b'tali mod li ntejbu l-kwalità tal-ħajja tagħna, li noħolqu iktar xogħlijiet imma wkoll li naffaċċjaw l-isfidi li għandna u nirregolaw ċertu perikli li ġejjin minn daw it-teknoloġiji bħal teknoloġiji ġodda bħal ChatGPT. Josian Cutajar kompli tisħaq li dan kollu jista' jseħħ biss jekk niżguraw li l-ħaddiema u n-negozji, speċjalment dawk żaru medji, ikollhom il-ħiliet u r-riżorsi neċessarji biex ma joqgħux lura u saħansitra jibbenefikaw mill-opportunitajiet li qed jinħolqu f'dan is-settur. Cutajar qalet kif permezz ta' regoli ċari fil-qasam nistgħu inrawmu l-fiduċja kemm tal-konsumatur kif ukoll tal-investituri filwaqt li ninċentivaw aktar investiment favur soluzzjonijiet teknoloġiċi.